السياسي اللي يدينا ونكو كل اللي بريباراتي بيش يساق سوشي من السوقسيات واللوم نايد لكم اللي عندي هفنا ناس مياي عندي هفنا كورزيتايات فوستهم وكل فوق أنكي اللي كانت يجري وقت سبتك يكون نهافنا ستير اللي من نهافنا ستير وكل تا ديفرسي بيرسونا تايت فرنا نايد لكم من السا بيش تبقى ومك تقعدوا ريلاساتي تهدو ديك النقلة تيه وكافي كيف ساملو كل جيما هدو ديك النقلة باستا هيل وستز من تالفاسي تستو و أبارت من أكو كل يبقى وسقونا قالش عندي هفنا وهفنا بريبارات عليكم بس اللي استيقو سيبتك ونبدأ بلين نلقى فاميليا فاميليا اللي يهدمو في الكيترينج عندي كورزيتا فوق هفنا فريت عليش دنيا وكل تراديسيون اللي ورتوها هنلتقى وكل مع ديفرسي نيس في الجمعة اللي جايين اللي عن كيف داو زمنيت يعملوا هفنا شغل باش هنا نكون نستاو نقاودو فوستهم عيدو لي مما يهوبش ليكل والهلو تالميليت هنا اوفيمنت في يدخل الهلو كل هات يافلينا الهلو نحبو هفنا وبس داو زمنيت تافستي هم هفنا هلو كورش استاتيكو كل جيفيري داو نوما داو الناس اللي يهدمو هفنا فوق دا تيب تهلو ولك كان الأخم فاميليا هلو هفنا ينا نافهم وهل أخم معكم التلسفتاتوري لاتو مرحبا للمامي والدادي لرونالدو كيف قول الدومينيكا اللي نسابو معنا كيف انتم دومينيكا تستهيما دومينيكا قدي هانتك بوسا كيف انتي Alright, nittrattak tal-ġina smajt vera. Grazzi Ronald, napprezza. U ħanilqa, mela poġġu hawnhekk, ħanilqa intom għandkom erba titfal, xejn? Erba titfal. Erba subin. Erba subin. Għalet, kif? Onna nepotija wkoll. U nepotija tifla, illeja, illi min jaf x'għandkom biha. Insomma, wara erba subin, no? Wara four boys. X'tajli dom. Wara four boys. Isma' li kif għandi kurzita. Għabaj ma nilqaw koll l-itfall li għadim maħna. Kif jinnexxielek għandek erba subi, ħames tirġiel id-dar? Tfendi kif jinnexxielek tajtijak? Jew? Jew tiswalli jom inti? Is-sagrifiċċji imma waslet fjana tlaħħaq ukoll. Ma biex tajt kelma pereżempju ħalluk? Eh? Kif tista' ma tħallikx? Eh? Kif tista' ma tħallikx? Jiġi frijiet id-dom, bilan baċċorta. Eh, tara, Emmy Woman Power. Nagħtu merħba issa għandna m'għandna lil-Kit, lilu, lil-Isaac, ovvjament għadna li għedin erba, ma għajt minnhom sa xikun magħna, għax ovvjament xi ħadd irid ikompli hu fil-qasam tal-catering. Mela dan huwa jien tal-ġdek kollu fjuri vera ġobni. Thank you. Ma jindemek, dejjem distil, insomma, kollha ta' kemm intom ma jgħalik tilna fil-lin. Għandna lil tan-nofs li huwa Kit. U xek, għarret, ki inti t-dekora smajt il-kekijiet. Għanżajn il-kekijiet. Ux, u għanna u koll l-Isaac. Isaac, x'tagħmel l-iktar? Jien aktar qed fuq ħelu. Fuq il-ħelu. Bażat hija. U fuq affarijiet nesperimenta u nagħmel affarijiet. U inti? Jien fuq administration l-iktar u ngħin il-mami li rranjaw il-ħanut. Or, inti ma titħolx fil-qasam. Le, jien. Ta' tisiru hekk. Iktar mhux nikkritika. Isma' għamlu hekk, jew du damlu dak. Inti l-boss l-iktar hux. U mhux il-boss. Ewija. Li nagħti iktar pariri u kif naħsibha jiena fis-sens ta' xoqgħod iktar mingħajr il-perspettiva tan-nies. Mela, għandi ħafna kurżitajiet li ħadkellmu dal-waqt anke mara għal dalix dinja xi ħaġa li wrid tagħmel tmissierek. U kemm xi ħaġa sabiħa meta xillum sfortunatament qed naraw ukoll ħafna jien iltaqam ħafna nies anke fil-qasam tan-negozju li it-tfal somma jkunux iridu li jieħdu n-negozju tal-ġenituri għaliex forsi jew kollhom xi idea oħra, imma inti għandek dil-fakultà vera tajba li t-tfal ħadu. Sabiħa jrajn. Il-jom mi, missiera kien jaħdem inħelu. Ukoll. Missieru kien jaħdem inħelu. Ġifieri. Id-dem jiġbed ta' vera. Iż-żewġu? Jiġifieri ġejja min-naħa ta' tagħhom missier. Wow. Somma naħafna xi kuna fuq u bil-ħaq. Xi ħadd minn daw it-tlieta għaluli affarijiet dwarek. Illi tittaqta' li ma tifferqalli dak ix-xi ħaġa ħanajdlek jien. Dinja logħba ħelwa li ħalli kuna fuq dal-waqt. Issa kuna fux għaluli. Dan kollu dal-waqt tibqgħu magħna ħankun magħkom verament inhu ftit sekondi oħra. Edin mal-familja Borċ
ma ġiex minn xulxin u għahna, somma. Aw, tlet kwarta direttorju bor, xedu għak ifini. Mela, ħanibda fil-konvenzjoni ta' Bata, it-Luissa mek s-sibu l-konvenzjoni fil-pagġna ta' Facebook, għazlu zarbun li besin il-lum, ħanġon u l-kom ħalli taraw sew, u xaħat minn komis nerbaħ voucher, grazzi l-Bata, infakkarkom li irrebbiħa tal-kompetizjoni ta' Bata sa' titħabbar u koll, kull nar ta' tnejn fil-pagġna ta' sibtek fuq Facebook, għarajt il-lum għandak zarbun ismet biex imulli ma' top u koll. U għandkom l-opportunità terpu dak il-voucher. Mela, Ġoż Marjat, ma Rocco fejn u għaxan il-Rocco l-lum kien libes tal-miliet ta' nixtiq naraħ. Qabel tkomplu nixtiq naraħ. Kif inti l-għu għanet? Jena vera jek, ħepi għax armaj nista tal-miliet. Ta' kemmen hopp il-miliet. Nixtiq nirringrazzja lil Taxmun, it-tim kollu Taxmun, illi tawna li kellu b'mod partikolari għamlu varjetà għall-mistednin kollha tagħna. Dejjem ħalluli tal-ħelu. Għanna minn kollox. Għax għanna l-logs illum u koll, tafu l-ħob il-logs, dawk il-past il-bat. Na, fija, ma għattilom ħatkun serpress għannisin, kħu għan uħraġom na ektar tard bil-mot. Mela, ħanġib l-ek daqxie il-Rocco, kif edin jemmek Rocco. Kif għahna ħanu jek ma naxċa eċin, jaxċa għu, ġividejem, ma naxċa. Sma, meta t-tkun familja ktiġi. Ħana raw naqra Rocco, il-Rocco ta' għana l-lum illi beda u koll b'atmosfera tal-miliet. Ħana raw naqra. Marra ħanini. Dak xinu ta' elf? Ta' elf. Daqat jajnum daqxej fit-tizjien tal-Krismas. Li allura, id-daċidew li libsuħ ta' elf tajjeb. Nirringrazzja ħafna lil Pet Love illi tawħ diversi tibdilit tal-miliet. Ejwa. Mur kompli, mur kompli. Għallek xa, għak għax jiklilkom kompli. Fil-fat, ma ta' kunem likel, għax dak għandu likel tijaw. Mela, kont, għabel man kellem l-tfal, kon għan saqsi l-Domenika, Domenika. Jinnna fil-li dil-persona għandih dejja unek, mux għax fitxu, imma jħu sibek ħafna. U jitratta aktar reġina, xie tajtli? Ifem, ikonna xie daqxen. Batti batti bis normali, ili ja normali, imma jħobni u japprezza ħafna farit li jina namel. Imma per eżempju, ma ta' sifirtu, jek bdejt nara fuq Facebook jien, litteraj, ma tiskom zewx namrati. Ija xaħġa li konna bżonna biex inqattaw ftit ħin flimkien, allura neħdoħsib li kultant insifru, ħalli jkun la ftit ħin li nistgħu ngawdu lil xulxin. Kultant bekk tittata u biss. Eħe, għax il-ħajja ma l-aħħar. L-aħħar wahda Venezia se kien qed daqsxejn waħda. Ġara jkun għax dik rid tittieli surprise tal-birthday. U jina f-28 April. U f-28 April kienem l-axħal lobu tal-lik tal-futbol. Għana da' xej. Tami. Tal-belt. Tal-belt. Konsajt għol fijet. U għed bil għada fuq s-sufan, msomma għot nismaxħom jajdu għattela hui. Għattela dikina n-nsija, għin musa n-nsija, fer dikina, għattela morru l-ġumata għara. U għajja. Stend, biradu ġej. Għat li morru ġumata għara, u għamil għalni għal-ġumata għara. L-axħal l-obat l-labu l-belt, ġew dro, u kallom l-labu l-ġumata għara. U l-ġumata għara, u konċa, u konċa, u konċa, u konċa, u konċa, u bil-fors kellet mullere, missek ma morċ. Isma, għet semmi tal-belt. Jena kullħat jaflim il-belt, imma jena smajt li inti fistat ħafna fuq il-belt, u kifat ukoll xaħat għalili dil-istoria, minn taħseb li għalili minnom it-tlieta. Naħseb għajzek. Le, mhux għajzek għalili. Għalli li fil-verita. U għalli anki biex kun taf għalli jekk konna xaġa tal-familja, għalli l-esni murija għal-belt u ma jieġiġ fil-verita. Għajdi naqra jien, iftaħna għal-kodba. Verti fil-mi, li do lotija u ġifiri, whatever xieġri il-belt li tkun hemm preżenti biex jara l-loba kemm jinsekhom ma jitlix loba waħda. Allura rridu nħod pjanaw recording skont il-lob tal-belt, rridu nħorġu bħala familja u ting. Rridu narraw li m'hemmx loba tal-belt inkella, papa ma jiġix. Miskin nara da kienar, int kellek id-dawar kollox, lele, fi sens, mux ċaj, ta' pjanajt l-holiday. U kellek id-dawar, ħabba l-belt, maġitek moħħok di li tista' tkun possibli tal-belt u għamil ta' xorta, jew ġit wara mbagħad. Le, jina il-birthday tiegħu jkun fi 28, allora biex imorru dik il-ġimgħa tal-birthday tiegħu. U fatti dawarnija. Isma, kif inhu fid-dar, rajt, jina naf li bħala dulċir, juħsib l-affajt eżatt, imma d-dar kif inhu, kif ikun? Id-dar bħaw jgħin ukoll, jgħin jgħin ukoll. Xi ħadd għalli mistaġbi kemm intajb fil-modija, min taħseb li għalli?
Tita. Xaħat għalli mitfalta. Ikollok tamer kollu, xux. Min għallija? Li kiku. Domenika, ma jtilix domenika, jende d-dilla domenika ġivjeni. Domenika kiku tkun għadad darbis, ma domenika taħdem maħna, speċi għallura. Ma ta' marru, ġilla ma' la meċċej, ta' n-tifa bħi għadħu s-sofa, ma' kolli għabtetna meċċej, għaxan u mkmieni. Fi xint u bro? Fl-erba u fit-tlieta ta' falla dokol jom, speċi. Ok, mix xajta, mix taħmu l-affarijiet u t-preparaw. Isma' nimin għalli tal-modija. Sa' bħat għalli xaħġen t-fuq, għom ta' mallum kiex fuq ħafna. Min ta' sepp li għalli bejjien, kiet jow nkell Isaac. Naħseb. Jien? Le, kiet naħseb. Kiet għalilna proset. Għat li vera tajf fil-modija, ma xil-vera tamu ux tajf fil-modija, li ġillem li kom xaħġa xaqqazzata. Le, tajf. Iddeja jamela. Iddeja jamela, għalla, iddeja, ma xdaqqa. Ma kollok tamela. Ma ntek xtortu. Tibta kamil xaqqazzata, xaqqazzata tajbin tamelo, ma fjofsni fil-modija. L-affarijiet, mux paċi, domenka tajdli, mux tajdli, isma, għem il-modija, għem il-li. Għatrit namel il-modija, għatrit namel il-modija, għatrit namel l-ekar, għadak li kunu speċi. Manti ixtu, taf kif, allura miskajt l-ħamma għar. Pero dak u stabih vera, mux għax fiċko, għet nara. Familja vera helwa, u li t-kollobraw fl-imkien, kemm importanti l-lum, dak u s-sinifikat tal-familja, u daqs għankellim komu kol anka fil-miliet. Mela, għajibdaw naqra l-mistoqsijiet mir-residenti tagħna, naraw naqra l-ġan, nsalmu l-ek. Min Ġampol, s-sif wara l-osnari tajjeb, għandkom erba titfall. Ġieli, kellkom xi preferenzi ġili ġew situazzjoni il-preferitu xaħat jew il-liħor? Le, ta' ma nipreferix lebda wieħed iktar mill-liħor. Ma mbagħad hemm xi ħadd li nkun nista' niftaħ qalbi iktar miegħu fis-sens u naqblu ħafna iktar naqa shopping inħobna mela ħafna mejjen jiena. Kont se ngħidlek ma kellix dubju. Il-bija ma le kollha l-istess nitratthom. Ronald? Le, ta' speċi maħos li għandi preferenzi, maħat minnom speċi. Per eżempju, ma' Isaac, nkunu l-ġil din għaw, anka fuq xogħol. Fil-fatt ħanajlek. Tikki trakk. Fil-fatt dik għalli Isaac, anticipajtni. Nġildu, mux nġildu speċi. Ma' mbagħad, per eżempju, ma' nqodx minn ajru. Mux hekk. Imma dak kemm tkun tħobbu l-xulxin, ta'? Nissa, kuna xanna l-istess karattru u kor, ras nipsa t-nejn forsi, t-tifem. ċi tajt li għazza, di l-ħagġa li għatli? Ġirri po, u jgħuret jgħamerek, jgħuret jgħamerek, għallura t-nejn rasna jibsa, tipo, t-nejn jgħamer kif jgħajtu. Tipo, jgħu bat-tipo, ma naqblux għallu jgħu għan dak il-konflitt zaħir. Un immaġina ma nafx, imma bat-tipo, kunem xaħat li ċedi, un kella kullħat timur għarriħu. Na, diffiċli. Diffiċli, tara. Ġili namlu sizzijat, ma kamma xux. Imma dik imma ta' kollok istess karattru, naħseb dik ta' fetwa wkoll. Kit, inti l-min tiġbalek, naħt li tal-kwiet li l-ek? Ejja, metnej l-umma ta' narani. Kwiet, ma' mi kwiet, ta' jek. Kwiet, karattru tija u kwiet ħafna ġibili għamil ġurna, ta' ma' jitgallim ġurna. Imma ma' ta' bizlu, ja? Għalek jgħid l-kif żamm il-kwiet. Eħġi fejn ti kwiet imma mbagħad meta tixallek il-fjus. Qabżuwil jum. U fiex li ktar qabżuwilek per m'għaliex qabbiżin tal-lum ejja. Lo ġejn il-fest iktar u iktar. Dan l-espert fiha. Jgħid li ktar qabbiżilu. Ma fiex hija jgħidli naqra. Per eżempju tagħmel jien naf xi ħaġa li. Ejja, ras jibsa, tipo jekk qed nagħmel hekk. Mux ħajli jgħajli ta' minnix, għin kwen namela ek, kull-forsi kwen namela ek. U kompetittiv ħafna inti. Eżat. Ux, fil-fatta inti kompetittiv, illi għanna l-loba tal-Fiorucci. U ħabbek, għet t-tuni vera jek idea li tant intom it-nejra skom jibs. Allura ħana raw mirna xilu jgħamil dan il-plater, ovvjament. Namela ċara, aħna l-plater mhux se jintikel wara x'naflintom kollox bliġene u jiena nafax blingwanti bekk ġew hekk hija logħba fl-aħħar mill-aħħar jitbgħu kif intom għax ħadmu żej kulxejn. Imma ovvjament ħalli tlobkom biex tqumu lil Isaac kif ukoll Ronald ħalli tmorru fejn Ġożmar ħadd tilagħbu l-logħba tal-Fiorucci. Fidej Ġożmar. Fidejja, fidejja, mela Isaac hawnhekk jekk jogħġbok. U Ronald hawnhekk għandna il-prodotti tal-Fiorucci, hawnhekk għandna prosciutto crudo, għandna salami u varjetà tal-Fiorucci, għandna wkoll il-parmeggiano, il-ġobon, u hawnhekk għandna wkoll il-fjori iktar ġobon biex tagħmlu għall-materjal tagħkom. Li ma tilkomx illi għandkom biss minuta ċans. Ma tajt nis-sikkina.
Għandkom minnu ta' ċans u ħalli tagħmlu. Tidu tużaw b'daw l-affarijiet li għandkom u ħanaw minn ħamel l-iktar plater attrajenti. Tajjeb il-wirata tagħkom titlaq propju issa tlaqna. Issa daw tistgħu għandkom il-ġabon hawnhekk tistgħu tużaw ukoll. Jiġri t-tifel ġafet u jiena u inti qed nipprova ngħidlek u qed intelfek iktar. U di zeron, m'għandekx għażla ta'. No problem. Alright. Inti tgħallimt m'għand missierek. M'għand missierek, eżatt. U tħossok illi inti iktar moderni u tħossok ħabba li għadek iżgħar jew. Differenza hi u iż-żmien tagħna dak iż-żmien tiegħu. Allum. Tagħna u differenti ħafna. So bħal moda, il-moda kull sena tinbidel, tipo ma tistax tibqa' tagħmel iċċertu l-istess affarijiet. Tipo allura il-metra tagħna tnejna differenti. Alright. Fadlilkom 10 sekondi, eh? 10 sekondi? Eh, mela mhix minuta, tilkom li minuta. Uska tal-ħin, imma ħanti kof titżajra żgħirejja, għax bdew titżajra tard iktar mill-minuta, eh? Titżajra. Mela. Skada l-ħin ta'. Ifqu. Vera kompetittivi, eh? Da kompetittiv, għax da gas dawn. Inti domt ma damma jinfetaħlek. Damma jinfetaħli. Damma jinfetaħlek. Jiġifieri kellek. Nammetti li kellu jarba' ħajżakom. Tammet. U mhux nammetti tri. Eda, eh rajtu. Il-verità verità. Isma' bla dubju, ħajerba' ħajżek. Tajjeb, għax il-laħħa għamel iktar apparijiet. Għax onestament dawk kif għamiltom vera malajru vera politi, ġifieri wkoll. Imma jżek għamel iktar minnek. Jiġifieri, il-logħba tal-Pjorucci drebaħa iż-żajr. Tajjeb Isaac, proset. Thank you. Grazie. Għamil ġibillu. Naħseb bil-Isaac illum is-sib tagħmel lilu l-ġurnata tiegħu, eh? Lilna xi ġibulu ħalli msaħdeh ukoll. Mela, tara tajtilu. Isma, għandi kurzita għaf li bħalista tkunu għaddejjin u ringrazzakom ħafna li ġejtu għalli xirrid inkun nafukun anke l-ħajja tagħkom kif tkun. Rocco meta jibda jxomu mbagħad ikun litteralment fis-seba sema. Kif ikun il-milied tagħkom imma? Ċorta taħdmu jew? Ċorta. Normali Christmas Day 25th, nkunu kważi l-xogħol sassija ta' nofsinhar. Però mbagħad morru lik la flimki. Le, ma Alvin li mhux qiegħed hawn il-kbir, normali ikun id-dar jilħaq jipprepara l-ikel u l-affarijiet kollha msomma, l-ikel bejn ta' bejnietna. U probabbli jien ġurnata qabel jilħaq jarma l-mejda u daw l-affarijiet kollha, iżgħin il-mejda hekk, mbagħad kif nittilgħu jiena u Dominika nispiċċaw l-aħħar mill-ħanut. Speċi allura mbagħad nibgħu. Ċiħle, għu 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 għaddar maħu biex morġu ristorant. Christmas Day, jek ċeġa familja l-ura, maridux distractions, naraw n-nis. Wahedna, kunu ġrajna ħafna n-nis ma tuħu. Ekko ħana, l-ekko ġrajna l-ura, kunu ridu break. Tanta raw n-nis, allura fl-ħar mill-ħar tkun trit illi fil-miliet tkun dedikata li kombis u għaddar. Kolkom zonna, ux, u għedha kizmin kollu. Mela, Rocco, unek għati xom, għadu għati xom il-perżu. Rocco. Naħsel subajja. Rocco, jgħasra, għallim, mħiski. Naħsel subajja, għallim, Rocco. Isma, ma, apparti minna, kinti nimma ġak kollox blezat li tamil il-mejda u ek. Alvin u rajti sajjar, mentom xtamlu. Dikna xej, nirek. Xej? Ma, taħsul kastin imma ġej u dixwaġ rumbar. Imma tajba, Dominika, l-istiba l-esta, diġi fri. Mux tafxie għandek erbat irġi. Ħafna li speċi tlajna mxol, l-sibna li kelles, li din għattaw quality time kolla f'nimkien, għax mbagħad minn wara nofsina l-lem, għattaw familja. Vera sabiħ, mela, daq l-alarm allura għandna mistoqsija u l-mistoqsija ħatamilha Natalja. Fidel. Wara nofsina li tajjeb, għandi mistoqsija lik Ronald. Kieku kellek terġa' titwieled minn ġdid? Terġa' tagħżel din il-karriera? Iva, ta' bla dubju. Jiena x-xogħol huwa il-ħin il-ħejn tiegħi huwa twil. U ma niddejjax. Ma niddejjax għax noħu pjaċir nagħmlu speċi. L-lugħu ħaġa li niddejja meta nkun
per esempio, sa che hai la il-belt daw l-arbatija ma nkunx nistamura. Reġa mal-belt. Reġa daret kollox mal-belt. Daw biss, dil-biss, ġiri. Ma fejja, le, ma niddejax. U jek, kollin nerġa nitwilet mil-ġdijt. Naħseb nerġa nazal l-istess linja, ta'. Proset. Grazzi. Tajjeb, u tajjeb, u fl-axar mill-axar, għara xa ittina u kol gozz, kifadna li kal-kollan hobbu ħallu aktar u aktar. Mela, zgur, mux forsi, għadna kif tqattaw il-miliet u li nixtieq fl-axar u mux linqas, illi it-tfal għandhom messaġġ għalikom għal dawn żmien ta' festi, ovvjament kif għadna m'għandniex l-Alvin, għandna xi ħaġa speċjali wkoll li diħla magħna, diħla ma' Ġożmar, hux nagħtuha merħba ħdejna lil Lea illi hija mela. Ara xi ġmiel ta' tifla ta'. Il-maskott tal-familja. Ara xi ġmiel għandna hija wek sabiħa. Mela Lea. Għandna lil Lea. Sejdilhom Lea. Nitħobbhom. Dilhom, I love you. Tħobbo, ma t-tisti. Mux ma tħobbo, mux naf kem tħobbo. Ma t-tisti, għallu ma t-tisti. L-nannu tinki ħafna. Eħe? Ujja tinki ħafna, ma tħobbo ta. Għalek tinki, ħax tħobbo. Fiex tinki ikron liktar? Taj li xfu il-bel terġa ta? Le. Ore. Isma, t-tassarata u kol, taġġi. Eħe, ma t-tix dubju. Tħobbo il-bel tinti. Le, ma tħobbo mux il-bel. Taj li xe, tali Kem tħobni taj li xej xej. Xej xej, xej xej, u l-nanna. L-nanna plenti plenti. Eħe, tajra. Ma bat najdela mġvela, xej neket. Mela laqti lek għanna rigala l-nanna, għanna raw, għanna rigala lik, għanna raw għantuna l-arsettik, għanna raw. Il-rigal tijaj għalik u occasional make-up biex tużaħ meta jkollok okkazjoni speċjali. Tajjeb, grazzi l-Antonella, beauty team, tajjeb, għalissa, tużaħ l-okkazjoni tijak. Mela, Wasanna biex nikonkludu vera ħad gost ma'kom għax kif għadda l-ħin. Tara kif jgħaddi l-ħin, taħseb ħad kun twila ma jgħaddi malaj. Jien nixtieq nħu l-kommenti minn għandkom, ħanibda bl-iktar wieħed li jġilet miegħek. Ħanitlu naqra fi żmien tal-miliet u l-messaġġ Isaac li tagħti l-omm ukoll mistiedek x'ikun. Ja, kemm niġġiet magħhom u nirritikaw ħafna tipo dejjem kienu hemmhekk għalija fit-tajb u l-ħażin. So nħobbhom ħafna. Thank you. Kif il-kwiet imma meta ttirlu ttirlu? Illum ma taritlu x'imma. Le, le. Nirringrazzjakom ta' kull ma tagħmlu magħna bħal speċi u nħobbkom ukoll. Thank you. Thank you. Jien ixtieq minħatien nirringrazzjakom tal-pedamenti sodi li tajtuna bħala familja, dejjem żamejtuna ma' qudien. Minnarinkom, minnarin ħabbatakom, għanna kiku maħniex li aħna l-lum. Thank you. Grazzi, ringrazzjaw ukoll lil Alvin li ma sax ikun magħna, ma ovvjament xi ħadd trid jogħtu. Allura, grazzi li ġejtu hawnhekk, nawguralkom, jgħod ningrazzjakom anke tax-xogħol li tagħtu lilna, tal-ħidma tagħkom ukoll lej il-programm tagħna u kif ukoll nawguralkom ħafna affarijiet sbieħ mhux għax fitxkom. Familja li sirt nafkom daw l-aħħar ftit żmien. Ronald jafna ħafna iżgħar, jafni żgħira żgħek, imma sirt nafkom dal-aħħar u nista' ngħid li fikom nara familja ġenwina u mlija Maltija li taħdmu ħafna, però fl-aħħar mill-aħħar hemm ħafna mħabba. U bqgħu żommu din hekk din laqda bejnietkom għaliex vera anke tissignifikaw ħafna affarijiet sbieħ ukoll lil kulħadd li min jiltaqa' magħkom u hija wassaltu li dik l-enerġija lili. Kenni ringrazzja lilkom, moġobkom tistiduna dak programm. Minn qalbi. Grazzi Ronald għandna wkoll fil-gali, grazzi l-Dillins House of Candy wkoll għandukom il-goodie bag, għandna wkoll il-makeup, grazzi l-Golden Rose, warrajt għalik, għandna wkoll voucher għalik kollox għalli għallum ħanatu, grazzi l-All Styles. Kif ukoll għandna ktieb minn Horizons, Massage, grazzi l-Ocean Beauty, kif ukoll Fiura, grazzi l-Romano Kassar. Jiena ħankun magħkom minn hawn ftit sekondi oħra, għandna ħafna kompetizzjonijiet dal-waqt. Għanna ħafna mistednin postom, ħafna b'qawwim. Lura magħna, mela, kif qed taraw ovvjament bdejna llonċjajna iż-żmien tal-miliet tagħna u fil-fatt apparti li għandna t-tiżjin tal-miliet għandna wkoll
il-ponsjetti. Jina vera, knarra xi ħaġa li ddaħla aktar fl-ispirtu di l-ponsjetta, ma qatt li ħadd tagħmel xi ħaġa u għadni ma fimx. Għandna logħba. Il-logħba ta' Romano Kassar u l-logħba ta' Romano Kassar llum iddeċidejt minħabba li naf li inti daqsxejn green fil-pjanti u fil-kif tieħu ħsieb il-pjanti. Stenna waħda. Jina green. Però inti super green mbagħad. Jiena ħalli f'idejk. Għax aħna għandna l-pjanti d-dajn li saqqejthom pereżempju. Ninsa. Nsejt, ta' suppost ikun imissu. Għan nibda nara għandha pjanta partikolari tkun. Ġili kollha ħafna ilma, ġili tkun nix fatana. Ħażin, ħażin. Insomma. Ħażin. Imma ħalli nkomplu hawnhekk fuq il-logħba tagħna dajn. Mela, saqsini. Vera faċli hawnhekk għandna l-punzjetti. Sewwa. Il-punzjetti narawhom f'kuluri differenti. Hawnhekk qegħdin naraw ukoll xi kuluri differenti. Imma meta jkunu f'kuluri differenti, taħseb li huma jikbru naturali b'dak il-kulur jew jiġu id-dajjati, jiġu jingħataw il-kulur. Jingħataw il-kulur, jingħataw il-kulur jew inkella huma naturali. X'taħseb? A jew B. Taf li dejjem kelli kurzita fuq għadi. Ejnu naqa'. X'taħsbu? X'taħsbu? Weja. Ikunu naturali. Mela ħanet faħħal saqaja. Ikunu naturali jew jingħataw xi tip ta' kulur. Naħseb li jingħataw il-kulur. U inti għattilkom li green fil-fatt tlift il-logħba ta' Romano Kassar. Bis-serjetà. Għaliex daw ikunu naturali jikbru hekk. Kemm minn għalija bħal roses jekk it huwa il-kulur tuhom dik in-nara. Huma naturali fil-fatt. Iġifieri din naturali kif inhi l-kulur. Ekku, kollha naturali kif inhuma u xi ħaġa oħra li tajjeb illi nkunu nafu għall-benefiċċji tal-ispettaturi illi hemm min jgħid jiena ġieli mmur ġoddar tan-nies. U jkun pereżempju għawissu u tkun għadha bil-punzjetta. Għalkemm aħna normalment li naraw il-punzjetta fi żmien tal-miliet, jekk wieħed juhu ħsieb il-punzjetta. Ma m'hemmx għalfejja tiegħek ħafna ilma, imma juhu ħsieb illi jagħmel manutenzjoni tajba fuq il-punzjetta tiegħu, il-punzjetta tista' tibqa' minn sena l sena. Jiġifieri fil-verità li sbaħ żmien għall-punzjetta huwa s-sajf għax tħobb. Faġġi li nara nkadjar eħe bil-pjanti għadhom hemm. Jiġifieri jekk wieħed juhu ħsieb u ikollu manutenzjoni tajba l-punzjetta tiegħu, tista' ddum il-punzjetta tagħkom sal-milit tas-sena d-dieħla sal-milit 2020. Tu applawza xħaqqo kemm jaqgħod fuq il-punzjetti. Vera, qed nieħu gost nagħmel din il-kompetizzjoni u fil-fatt il-kompetizzjoni ta' Romano Kassar din id-darba xaqt nagħmilha miegħek għax naf illi ma tantx tinqala. Għajtilhom arraj, ma importa. U fil-verità taf xiex għalfejn ukoll ħankun għax kieku kienu kien hawn guest u kien jirbaħ kien ikoll intieħ il-punzjetta, allura s-sinti ma rbaħċu ħanżu ma jien. Le, s-sant fuq Facebook allura, f'dak il-kas, s-sant ma nitfaq Facebook. Mela, semmejna l-Facebook page, għalet, ma n-nexxilix, semmejna l-Facebook page, Anna Din, edha wek, tinsew xazmin it-talmiliet, hija l-Power of Seduction by Antonio Banderas, nġajdilkom din hija iffirmata minn Antonio Banderas stess, mawx ħafna minnhom fid-dinja hija edizzjoni mhux limitata, limitatissima u qiegħda propju hawnhekk biex tintrebaħ għal xi jagħmlu. Jitlu fil-Instagram Ryan and Josmar kelma waħda, jew inkella fil-Facebook page Ryan and Josmar, dik hija bl-ispace, ma hija l-Instagram serjet hemm ħafna tagħna. Itlu hemmhekk u kkummentaw. Jikkummentaw, jagħmlu like, share. Power of Seduction, s-satela ħafnik, t-ġakka t-ġakka. U jistaw jirbħu kol din. Tistaw zomoli kom jgħu t-għarik għal il-mirja. Grazzi l-tax biex perfumeri u għankel dawk il-fans ta' Antonio Banderas, ċaħġa tajba u kol. ċaħġa xinajt grazzi mill-qalbi li l-ek tal-ġimma l-ohra u kif u kol l-Forestors għanna dik il-iRobot illi najdilkom. Għalissa d-dejja. U għaddeja u kol minnħabba li kena t-tizjin tal-ġimma. Tajba fil-fittin. Le, vera mill ċaħġa tajba, mux id-dimma. L-iRobot. L-iRobot. Ma tagħmel xejn. Imma jien ġitni. Kulħadd jaf li ma tagħmel xejn fit-tindif. L-idea? Eħe, inti ġitek l-idea u ngħidilkom li dik l-iRobot ukoll tista' tkun ta' xi ħadd minnkom l-istess. Itlu fl-Instagram Ryan and Josmar jew inkella fil-Facebook page Ryan and Josmar qiegħda proprju għalikom tawilna il-Forestors għal xi ħadd minnkom li tista' tkun ukoll ideali għal żmien il-miliet ħantulkom rigal. Ħantulkom rigal għall-miliet. Min? Il-robot iktar fast minnek. Le, l-akfat, ma jina d-dejġ, biex ta' kif nitkellem. Ħakku ma' kom dal-għad, ħammur n-taqma fjowna ta' mna, fizjuħor. Ta' fil-min għanna, għanna l-Frenki Grima u l-Su Rossi. Naxħu nħġibu l-Frenki, dak jistim, ma jistiċaw, jiddija fuq televizjon. Għad gost li ġijaw, għax Frenki għafni zaħir. U għan kellimu fuq it-tieċ, għanda ħafna f-fajċ najdilom, ta' kollu dal-għad. Tajjeb. Għaw maħna!